Lejla tajba, bibtijaj, qed nirrekordja dan il-video l-għada li ntlagħbet il-logħba bejn Juventus u Freiburg li ntlagħbet fl-Allianz Stadium ta' Turin fejn Juventus rebħu bl-iskor minimu ta' 1-0. Kienet logħba valida mill-ottavi di finali tal-Europa League fejn fiha fl-opinjoni tiegħi ir-riżultat tal-Juventus xejn ma jserraħ ras il-plejers Benjamini tiegħi li għall-logħba tal-ħamis tal-ġimgħa d-dieħla ġewwa l-Ġermanja li Juventus ħajkollhom xi kwalifikazzjoni ċerta. U għal bogħod minn hekk, Freiburg huwa tim li kif rajna l-bieraħ mhuwiex se jirħielek malaj. Allura kif jgħid il-Malti Juventus iridu jsonnu sninhom sewwa fil-Ġermanja jekk iridu jiksbu il-kwalifikazzjoni għar-round li jmiss. L-uniku gowl tal-logħba ġie skurjat miċ-ċempjon tad-dinja l-Arġentin Ángel Di María li bħalissa għaddej minn vena straordinarja kif kelli iċ-ċans ngħid anke preċedentament minn wara t-tazza tad-dinja dal-plejer sploda. Il-gowl tiegħu ġie minn assist tas-solitu Kostic minn fuq ix-xelluk li fl-opinjoni tiegħi parti Di María għaddej ukoll minn forma brillanti u dal-plejer jafsu li t-tim Ġermaniż għax sa ftit tax-xhur ilu kien jilgħab ma' l-Eintracht Frankfurt fil-Bundesliga u kien jaffaċċja l-Freiburg bħala wieħed mir-rivali tiegħu. Kienet niġi l-logħba per se l-ewwel taqsima Juventus forsi ma kellhomx ħafna ċansijiet biss però għalqu tajjeb. Ħaġa stunata li wara 20 minuta kellu mill-ġdid joħroġ Alexandro biex floku daħal il-kaptien proprju tal-Juventus Bonucci u mbagħad eventwalment wara ġie l-gowl fit-tieni taqsima. Imma t-tieni taqsima rat li l-istess scorer Di María li kif qed skurja imma wkoll iweġġa però mir-riżultati li ħareġ illum jidher li m'għandu l-ebda injury u rrid naċċenna li Alexandro ħajkollu jidħol wara l-waqfa ġifieri dan jirritorna fi żmien 3 ġimgħat millum fl-ewwel weekend ta' April u xokk għall-Juventini jew ħasda ngħidlek kienet l-injury ta' Federico Chiesa. Li dieret injury imma ir-riżultati fit-testijiet mediċi li saru fil-ġej medical iktar kmieni matul ġurnata tal-lum uraw li m'hemmx injuries serji u ma jdumx ma jirritorna għall-logħba. Ta' min jgħid li l-Ġermaniżi kellhom gowl imħassar għal handsball u l-Juventus kellhom gowl li fl-opinjoni tiegħi qatt ma kellu jiġi annullat għax l-azzjoni li minna ġie l-gowl qed jingħad li Locatelli għamel fawl imma fl-opinjoni tiegħi Locatelli daħal għall-ballun. Apparentament jew sfortunatament għalli ma nitfa' l-ebda dellikra fuq ħadd fil-lob tal-UEFA qed ikollna dawn l-affarijiet sfavuri arbitrali. Jekk hux konċidenza jew le, ma nafx, ma imbirek għallet ikunu spissi. U min irid jifhem x'irrid ngħid għandu jifhem. Forsi hawn min qed jibża li nistgħu nieħdu l-Europa League li fl-opinjoni tiegħi bit-tim li għandna hija ftit diffiċli. Imma il-futbol hija logħba fejn il-ballun tont u kulħadd jista' jasal sal-final l-għadek hemmhekk. Issa niġi għal Paġelle jew
ratings tal-players. Il-goalkeeper Pollak Szczesny ħaqqu 6 tista' tgħid daħal meċidu biss biex ġabar il-ballu minn ġo xibka fil-gowl tal-Ġermaniżi eventwalment. Ġie mħassar Danilo bħal kull logħba oħra li jagħti qalbu u juri l-kapaċitajiet tiegħu 6.5, il-Bremer 6 kellu l-ewwel taqsima tajba mbagħad naqqas xi ftit fit-tieni taqsima. Aleksandro ħaqqu 6 sakemm kien fil-ground u l-kaptien Bonucci li daħal floku 6 oħra kellu xi ftit jew wisq diżattenzjoni fil-gowl. Quadrado dal-aħħar logħob reġa' qabad jiġi tiegħu wara li nikkritikajtu li kellu staġun up and down biss però din-darba ħaqqu 6.5. Ta' min jgħid li rritorna Miretti wara l-injury imma ma ħaqqux iktar minn 5 issa jew forsi għax l-injury jew forsi l-esperjenza fl-Ewropa. Biss però Fagioli li daħal floku ħaqqu 7 li kien bniedem li tista' tgħid qaleb ħafna mill-logħob. Locatelli li iktar kmieni llum sar papà l-ewwel darba ta' Teo ħaqqu 6.5 rebaħ ħafna bl-Alen u anke kien il-moħħ fl-offensiva tal-Juventus. Rabiot bħas-soltu dan l-istaġun kien hemm ħaqqu 6 oħra, Kostic 6.5 naħseb l-aqwa assist man għal ħafna snin li kellhom il-Juventus fit-tim tagħhom. Di Maria bla dubju 7.5 ikunlu kifet logħob tajjeb immens. Vlahovic qed jintelef. Issa jekkux l-iskema tal-Juventus jekkux minħabba l-injuries li kellu jekkux ħabba affarijiet oħra li jien m'iniex konxu tagħhom, però ma ntieħx iktar minn 5. Allegri il-coach 6.5. Jiena dik tista' tgħid kienet l-analiżi tiegħi. Il-logħba li jmissna kontra il-Freiburg kif qed hija l-ġimgħa d-dieħla l-ħamis. Iktar kmieni però fis-7 nieqes kwart. Però fil-lig għandna logħba nhar il-Ħadd fil-għaxija fid-9 nieqes kwart kontra is-Sampdoria. Sampdoria li għaddej minn mument mhux daqstant feliċi, problemi ta' klassifika, problemi barra l-ground, imma daħħa kolli ċart nitkellem nhar il-Ħadd dwarhom. Jiena minna tiegħi m'għandi xejn nżid il-lejla tajba, forza Juve u finu alla fine. Saħħiet ħbieb. Mela, lura għal-lives wara l-logħba wara ħanejdu hekk assenza ta' 6 ġimgħat għax fil-fatt l-aħħar live li għamilt wara l-logħba eżatt kienet id-derby imma ma kienx il-mod ideali illi nidħol live illum. Spezja 2 Inter 1 8,026 logħba. Nasib kollu nagħmel analiżi bikrija ta' din il-logħba ngħid meta l-ballun jgħidlek le u meta l-lob jgħidlek le, le u le. Fil-fema tiegħi kienet telfa
sa ċertu punt inġusta, il-ħarqanar kienet illi l-Ispezja prattikament telaw darbtej fil-kaxxa li tanzi u prattikament minn tlieta skurjaw tnejn u l-Inter li għamilna barax ta' azzjonijiet, imma sfortunatament dak li rajna il-ħadd li għadda kontra l-Lecce fejn rajna anki xuttijiet minn barra l-kaxxa, darba ma rajnihomx għajr ballun ta' Çalhanoğlu illi daħal bħala sostitut. It-tema prinċipali tal-logħba illum kienu it-tlet penalties illi ingħataw. Ħanibda b'ordni kronoloġika sa ċertu punt. U nibda bl-ewwel penalty. Jien ma nistax nifhem għalfejn Marinelli da 3 minuti biex isaffar penalty illi l-fall kien evidenti u sar quddiemu. Allura da jew għandu t-sokkor f'għajnejh, jew għandu iħtaf l-xkum, jew kella kellu intenzjoni ħżina u biex taxxaqa ma keċċix il-kaldara taħt karta safra biss. Ma nafx, ċertu referees nixtieq nifhem fuq liema droga jkunu. U hija ħasra illi kelli ngħid hekk propju wara programm interessanti li kellna fuq ir-referees il-bieraħ f'lotta u risposta li wkoll nistidinkom illi segwu fuq YouTube. Imma ħalli nkomplu niddiskutu l-logħba. Il-pudina mbagħad ġiet hawnhekk. It-tieni pudina min imur jagħti il-penalty Lautaro Martinez. Issa forsi vera qed tgħiduli tunel kieku skorja ma kont se teqret, imma di jien nixtieq li s-sur Inzaghi jwieġibni fuqha. Sa fejn naf jien mhux Lukaku l-penalty taker. Jiena mbagħad sakemm kont qed nisma' l-Mark jitkellem nirċievi messaġġ fuq waħda miċ-chats tiegħi fejn qed jgħid illi Lukaku Inzaghi qal lill-ġurnalisti Lukaku u Lautaro huma ż-żewġ penalty takers tagħna jiddeċiedu bejniethom. U għamil il-sur Inzaghi nsaqsih fejn il-leadership. Għax dawn huma affarijiet illi anki jien fuq Football Manager nagħmilha ċara l-ġerarkija illi l-ewwel hemm Lukaku għall-inqas kif nagħmilhom jien u mbagħad Lautaro anki dak il-gamer li jilgħab FIFA ukoll għandu ġerarkija fuq min jagħti l-penalties. Voldiri, għax anke meta jien il-ftit li nilgħab FIFA jiena, voldiri, Lukaku penalty taker Lautaro t-tieni, m'hemmx no questions asked. U mbagħad niġi nara kumment bħal dan. Issa fuq Inzaghi nitkellem però, illum għandi video naqra twil, għandi ftit naqra fuq l-istonku. Issa, iżjed. Fuq il-penalty l-istorja Lukaku m'għandix xi ngħid, fil-fatt Lukaku wera kif għandu jingħata penalty u għaliex Lukaku għandu jkun u illi jiskurja u li għandu jagħti il-penalties, diġà qed nara xi messaġġi dieħlin ovvjament feel free li niddiskutu fuq il-logħba, l-importanti li l-messaġġi jkunu deċenti, m'għandi ebda problema biex niddiskuti, issa lil Dion inwieġbu ħalli nispiċċa naqra l-ħsieb tiegħi. U mbagħad it-tielet penalty nerġa' ndur fuq Marinelli ma nafx għalfejn tah. Aħna li konna qed naraw il-logħba ġewwa l-Inter Club Malta konna naqra opinjonijiet maqsuma. Kien hemm min qal il-penalty kellu jingħata, jiena mill-ewwel qedtilhom I have my doubts. Il għaliex jekk int se tagħti penalty bħalma tajt min jaf kemm iridu jingħataw penalties fil-ġimgħa.
Jiġifieri Marinelli kien wisq fiskali fil-konfront tal-Inter hawnhekk. Jiddispjaċini imma jkolli ngħidha u mbagħad Inzola fehmni skurja il-penalty u tal-assist tal-gol ta' Maldini vuol dire fuq dik ninżalu l-kappell għalih l-okkażjonijiet li kellu eh, l-okkażjonijiet li kellu irnexxielu jalaqhom. Jiġifieri mhux se ngħid li l-Ispezja ma serqu xejn, imma din logħba ma kellniex nitilfuha fil-fehma tiegħi. Jiġifieri Handanovic m'għandux tort fiż-żewġ goals, anzi fit-tieni fil-penalty rnexxielu jaqta' il fejn kien sejjer iżda Inzola kien naħseb iktar b'saħħtu fix-xogħol tiegħu. Biss hija ċara anke meta tara l-starting line-up illi minkejja l-fatt illi m'għandniex flus u għandna balla dejn li jrid jiġi koprut fis-sajf hemm bżonn nagħmlu refurbishment enormi tad-difiża il għaliex sissa qed ngħid sissa mela s-37 nafu s-sitwazzjoni tiegħu. D'Ambrosio jien għalija mhuwiex difensur ċentrali fil-fatt il-kuntratt tiegħu mhux se jiġġedded. Acerbi all right qed jaqdina imma valla pena noħorġu 4 miljuni fuq plejer ta' 36 sena. De Vrij jidher li għal barra jonqos biss Bastoni illi rridu nibdew naħsbu biex inġeddu l-kontratt. U fil-fatt ġa talab 6 miljuni li jien fil-fema tiegħi iddihomlu. No questions asked. Vuol dire hemm bżonn refurbishment enormi fid-difiża. Semmulix Darmian. Darmian jaqdini imma Darmian mhuwiex difensur ċentrali bħalma xbajt ngħid f'videos u fil-fatt dan is-suġġett tad-difiża ili neqgħed bih prattikament mis-sajf li għadda. U komplet ħarġet ċar għaliex l-ewwel gowl ġie minn żball defensiv ukoll ta' ħadd ħlief Daniel Maldini of all people. Jiġifieri. Issa, jekk kellek tagħmel it-turnover illum. Mela għamilna t-turnover fid-difiża, parzjalment għamilna t-turnover fuq quddiem, għamilna t-turnover f'nofs il-ground, imma jien kont nilgħab il-Lażlan illum u nserraħ il-Mkhitaryan pereżempju. Dat-tifel x'ċans se ntuh? Domanda oħra għall-gowl. Jiġifieri Spezja ovvjament mertu tar-rebħa jieħdu Dragowski l-goaler illi ġab diversi saves illi prattikament għenu li t-tim ta' sempliċi jirbaħ il-logħba illum biex nkunu qedna dwar kollox. Li bħala punti huma dawk issa qabel ma nkompli nelabora biex inwieġeb il-dihom mifsud għalilna il-Vesuvio kampjoni d'Italja għedtu li dan milied se nagħmluh l-ewwel. Minix qed nifhem għal kollox il-kumment dihom, imma iva jien ippretendejt illi dis-sena imbattu tas-sena li għaddiet. No questions asked. Vuol dire mhux talli mhux se nbattu għalih, talli qed nirriskjaw serjament li nidħlu Champions League. Ma jistax ikun illi minn 26 logħba nifta terz. 8. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Fuq din qed nirriskjaw ma rridux ninsew illi fil-parti finali tal-kampjonat għandna ħafna konfronti diretti. Qegħdin nirriskjaw. Uħud minnhom away. Fejn away għandna marċa tal-biża'. Sena. Wow, tiġi l-problema tal-personalità u wisq qed nibża' illi fil-fatt tara qed jgħidilna jien xwieqa b'din li nitilfu away dejjem ma nafx jiena. U fuq din wisq qed nibża' illi f'Ġunju
mhux qabel f'Ġunju Simone Inzaghi ser ikollu jwieġeb għaliex ma jistax ikun illi ewej maħniex qed nilagħbu tajjeb. Issa jien m'iniex qed ngħid Inzaghi out. Għalissa, għalissa, għalissa qed ngħid ejja nistennew naraw se jiġri matul il-kumplament tal-istaġun u nimxu minn hemm. Xorta ma tagħmel sens li tkeċċa coach għalissa. Imma ovvjament jekk ma jidħolx mal-ewwel erba' naħseb li jrid itir. Mbagħad ma nafx iżjed, ejja nimxu logħba logħbax. Inutli mmorru l-bogħod. It-tim mhux konsistenti, nafu li qed ibati speċjalment barra minn daru, nuqqas kbir ta' personalità u jiddispjaċini ngħid li anke meta nara kummenti bħal dawn qed turi li l-coach għandu xi ħaġa nieqsa fis-sens ta' leadership għaliex nerġa' ntenni mhux il-plejers hemm barra jiddeċidu huma, le, il-penalty taker huwa Lukaku, il-penalty taker huwa Lautaro. Full stop. Full stop. Trid tittieħed deċiżjoni u everyone should stand by it. Jiġifieri, fil-fatt Lukaku dejjem ma ħax pjaċir li l-penalty ta' Lautaro darba l-ewwel wieħed. U fil-fema tiegħi Lukaku għandu jkun il-penalty taker. Issa, moving on mill-logħba tal-lum. Porto nhar it-tlieta, Juventus nhar il-ħadd. U jiddispjaċini ngħid illi qiegħed nara iswed. Għaliex? Vera li l-Inter inqumu għall-okkażjoni dawn l-logħbiet s'issa, imma hemm xi ħaġa li mhix qed tikkonvinċini. Folli nuqqas ta' personalità, logħob anki li jerġgħina rridu nidħlu fil-kaxxa biex nixxutjaw. Hija mal-Lecce ma rajniex il-logħba. Tuttijiet minn barra l-kaxxa u dan. U hi mal-Porto ħajkun infern jistenna. Jiena anki smajt minn ċertu ġurnalisti illi anki fit-tunnel waqt il-waqfa bejn l-ewwel taqsima plejers tal-Porto baqgħu jipprovokaw l-Inter, sabu x'inhu ġej fil-Portugal. Ma rridx nimmaġina. Jiġifieri, bilħaq tajjeb infakkarkom li l-logħba ta' nhar it-tlieta tiswa 20 miljun. U taf tkun id-differenza bejn jitlaq is-37 barra jitlaq top player wieħed jew jitilqu tnejn jew tlieta. Daqshekk hija vitali għall kaxxi finanzjarji tal-Inter il-logħba ta' nhar it-tlieta. Jiġifieri. U rigward il-logħba tal-Juventus minn issa nixtieq nwassal messaġġ il-Mark, il-ħabib tiegħi YouTuber Juventi ħennu għalina għaliex fil-forma li qegħdin iż-żewġ timijiet minix qed nara Walter, fil-fatt Mark kombinazzjoni miġibni qed jgħidilna s-sitwazzjoni tal-Juventus mhux xi waħda ħjar minn tagħkom jiġifieri logħba li taf tmur kull naħa. Biss apparti din il-bot ta' Mark, ħanitkellem għalija neħilsu l-logħba tal-Porto u mbagħad nimxu minn hemm hija logħba fundamentali ħafna għall-futur tal-Inter u għall-finanzi prekarji illi għandu il-klabb bħalissa. Mela, jiena naħseb li kelli xi ngħid għal-lejla qedtu l-ewwel nett grazzi tmur lill-isponsor tagħna Di Barberu illi nħeġġitkom tużaw is-servizzi tiegħu għaliex ovvjament tkunu qed tgħinu lill-kamra sportiva indirettament, jiena wkoll nuża s-servizzi ta' Adrian il-barber prinċipali li minn hawnhekk nixtieq insellem ta' dan l-istabbiliment u nirringrazzjah ukoll tal-li hu ħsiebi meta jkun hemm bżonn. Grazzi speċjali llum tmur lill-YouTubers l-oħra speċjalment mhux għax iċ-ċomba le, imma ċ-ċomba kien hemm gap ta' ġurnata bejn l-erbgħa meta lagħbu u llum meta ħarġu ż-żewġ programmi li kellna, imma grazzi speċjali tmur liż-żewġ YouTubers ta' Tazza UEFA, Ġudu Mark illi bagħtu l-videos tagħhom tistgħu ngħidu f'ħin
rekord biex irnexxielna llum noħorġu żewġ programmi. Taf li ma tkunx faċli għax il-ħin tal-production jitlob ħafna ħin, imma nixtieq nirringrazzjahom it-tnejn li huma talli ikkoperaw. Infakkarkom illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor tistgħu issibuh fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube. Għaldaqstant tinseb tidħlu hemmhekk ukoll biex ma titilfu ebda mill-kontenut li ser ikollna. Il-programm li jmiss ser ikun nhar it-tnejn fid-disa fejn apparti li jirritornaw Mark u Jude bil-lobiet Juventus Sampdoria u Manchester United Southampton, jingħaqad magħhom il-ħabib ieħor tagħna, il-Kopajt, bil-konfront Bournemouth-Liverpool. Lejliet il-logħba wkoll importanti li Reds għandhom fl-Ewropa ma' Real Madrid imma fuq dik imbagħad ikellimkom il-Kopajt nhar it-tnejn. Fil-bqija jiena issa ser naqaf hawnhekk, grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-programm, il-lejl tajjeb u sempre Forza Inter.